Il-Partit Nazzjonalista rċieva żewġ petizzjonijiet, waħda minant 4330 tesserat u oħra minant 530 kunsillier tal-Kunsill Ġenerali. Dawn il-petizzjonijiet li ġew ippreżentati f'konferenza tal-aħbarijiet l-4 filgħaxija quddiem id-Dar Ċentrali qed jappellaw biex minflok riżenji ikun hemm ħidma akbar biex il-Partit Nazzjonalista jiġbed aktar nies lura. Il-petizzjonijiet jesprimu l-fiduċja tagħhom fil-kap tal-partit Adrian Delija fil-waqt li jitolbu għall-laqda għal diskussjoni matura u għal responsabilità kollettiva. Wara li jsiru l-verifiki neċessarji, il-President tal-Kunsill Ġenerali se tkun qed tgħaddi din it-talba ta' dawn il-membri tal-Kunsill Ġenerali kif ukoll tat-tesserati lill-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Fis-qarrija l-Partit Nazzjonalista fakkar li l-Kunsill Ġenerali Straordinarju jista' jissejjaħ jekk hemm talba bil-miktub ta' mhux anqas minn 150 membru tal-istess Kunsill. Sa dan it-tant, il-ħamis se jkun qed jitlaqqa l-Kumitat Eżekuttiv li mistenni jiddiskuti l-aġenda tal-Kunsill Ġenerali wara petizzjoni mresqa qudiemu biex jiltaqa'. Il-ħamis ukoll il-Kumitat Eżekuttiv se jkun qed jeleġġi l-karigi ta' uffiċjali għolja tal-partit, it-Teżorier, il-President tal-Kunsill Amministrattiv u l-President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista.